F'diskors fil-Parlament, is-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-Indafa Pubblika Glenn Bedingfield għamel riflessjoni fuq il-progress kbir li Malta għamlet matul l-aħħar 50 sena mill-indipendenza u Repubblika, waqt li esprima l-impenn tal-Gvern għall-istrateġija tal-2050 biex jibni futur sostenibbli għall-pajjiż. Fl-intervent tiegħu Bedingfield enfasizza li l-futur ta' Malta se jibqa' jiddependi fuq politika mirata lejn il-ġid u l-kwalità tal-ħajja għal ġenerazzjonijiet li ġejjin u fakkar fl-isfidi kbar li Malta ddiet minnhom fi żminijiet li għaddew, iżda qal li l-futur jiffoka fuq trasformazzjonijiet ekonomiċi u soċjali importanti. Spjega kif l-istrateġija Viżjoni Malta 2050 li l-Gvern ħabbar riċentament hi proġett ambizzjuż li jrid jara lil Malta tkun ekonomija sostenibbli b'diversifikazzjoni ta' setturi ekonomiċi u fokus fuq l-innovazzjoni diġitali. Is-Segretarju Parlamentari enfasizza l-ħtieġa li Malta tibqa' toffri opportunitajiet għal kulħadd, iżda partikolarment għal dawk li jinsabu fil-bżonn u l-aktar vulnerabbli. U għamel enfasi qawwija fuq l-ħtieġa li l-Gvern jindirizza l-inugwaljanzi soċjali, speċjalment għal dawk li huma vulnerabbli fil-komunità. Meta niġu biex nimplementaw l-istrateġija għall jmiss, jeħtieġ li flimkien inkunu aktar kreattivi, aktar innovattivi fil-mod kif immexxu pajjiżna. U għalhekk hija x-xewqa tiegħi, Mr. Deputy Speaker, l-istrateġija 2050 ma tkunx biss strateġija tal-Gvern, imma tkun strateġija ta' poplu, tkun strateġija ta' poplu sħiħ. U f'dan l-anniversarju tal-50 sena minn jum ir-Repubblika irridu nagħtu ġieħ lil min ġie qabilna u tana l-opportunità nagħmlu dejjem aktar.